Waqt li ċ-ċekkijiet huma tajbin, hemm bżonn aktar. Għandna wkoll bżonn li jkun hemm politika kollettiva u mhux individwalista. Dan intqal minn Noel Camilleri, President tal-Għaqda Gażin tal-Banda, waqt attività politika li jagħmel il-Partit Laburista f'Dar il-Mediterran. Waqt li l-fondi huwa importanti, hemm bżonn ukoll hawnhekk semmew sħabi il-volontarjat. Il-volontarjat huwa ferm importanti li ntuħ rikonoxximent formali. Mhux biss iċ-ċekkiet u l-flus, imma wkoll il-ħissijat li jaħdmu għandi ngħata rikonoxximent formali kif jingħataw f'ċerti pajjiżi bħal l-Olanda, l-Italja u Spanja. Dan fil-waqt li Noel Camilleri elenka wkoll il-fatt li l-festi f'pajjiżna m'għadhomx notfa. Fejn il-kemm ma qalix bil-kliem taxxi fem li jirreferi għad-droga. Kif tafu, il-Festa Maltija ingħatat l-unur u rikonoxximent mill-UNESCO. Dan sar b'ħidma kbira mill-Għaqda Nazzjonali Gażin tal-Banda, mid-Direttorat tal-Kultura taħt il-Ministeru tal-Ministru Bonnici, ovvjament id-dioċesi. Imma inħossu wkoll li rridu nipproteġu l-elementi li jagħmlu verament il-festa. Qed jitlu ċerti elementi li ma jagħmlux den għax-xogħol volontarju billi jsir mill-għaqdiet, imma qed jagħmel ukoll fl-opinjoni tiegħi ħsara mhux biss il-festi imma anke wkoll lill-komunitajiet tagħna. Aħna rridu festi li jkunu verament juru xi fisser festa Maltija imma wkoll ikunu festi notfa. U notfa wieħed jifhem x'irrid ngħid jien. Ħafna mill-kelliema tkellmu dwar il-lingwa Maltija, il-festi, il-karnival u s-serje televiżivi fost oħrajn. Interessanti l-fatt li fl-ebda ħin ma tfaċċa l-Kummissarju tal-Films. Dawn wara snin ta' Gvern Laburista, jisħaq il-Kummissarju Johan Grek qed jaħdem kemm jista' biex jippromuovi l-kultura ta' pajjiżna biex jinġibu aktar films f'Malta. Madankollu dan in-nuqqas ma kienx ta' sorpriża, hekk kif investigazzjoni li għamel l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali dwar il-Governanza tal-Kummissarju tal-Films tal-Malta Film Week u tal-Malta Film Awards sabet nuqqas fil-governanza, fit-trasparenza u fid-dokumentazzjoni bankarji fl-operat involut. Dan fil-waqt li dawn il-nuqqasijiet waslu biex l-NEO ma jistabbilix jekk kienx hemm valur ta' flus fil-Malta Film Week fost oħrajn li sewa 1.3 miljun euro.